Mosti ta' 47 sena weġġa gravi fuq il-post tax-xogħol fil-Mosta. Il-każ seħħ għall-ħabta tal-ħdax tal-Ġimgħa filgħodu fi triq il-Ballut il-Mosta meta xi folji tal-ħġieġ li kien qed iħodd weqgħu u weġġa. Immedjatament fuq il-post marti mediku li tal-ewwel għajnuna lill-Mosti filwaqt li ambulanza ħaditu l-isptar Mater Dei. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Għassa Dr Joseph Mifsud li ordna li ssir inkjesta u ħatar diversi esperti sabiex jassistuh. Raġel ta' 30 sena li jgħix San Pawl il-Baħar weġġa gravi wara ħabta bejn mutur u karozza. Il-każ seħħ l-ħabta tad-9:30 tal-ġimgħa filgħodu fi triq il-Balal. Immedjatament fuq il-post marti mediku li tal-ewwel għajnuna lis-sewwieq tal-mutur filwaqt li ttieħed l-isptar għal aktar kura meħtieġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.